X'ispira l-bidu l-formazzjoni Mhux jien bdejthom. Jiena bdejthom. Allura inti tittajt. Bdejt nikteb din is-sensiela fuq il-mixja tiegħi. Coming of age u iktar il-qoddim u immappjajt bażikament minn dak kelli xi 11 sena meta ltqajt mada sa ftit ilu. Meta rajt lil Manuel qed jagħmel dawn ir-rakkonti, rajt li hemm xebħ imma differenti. L-isterija tiegħi di deċiżjoni li npoġġuhom fi ktieb ħadniha meta jien kont għadni ma spiċċajx nikteb. Eżattament. Jien kont ġa spiċċajt. Din l-era li għadna ngħixu li qegħdin ngħixu fiha fejn kollox huwa diġitali u kollox huwa effimeru, eċċetera. Xi nies forsi għax huma nostalġiċi ma forsi għax għal raġunijiet prattiċi għadhom iridu il-ktieb.